Nar is-sibt 21 ta' Ġunju u l-ħadd 22 ta' Ġunju se ssir il-wirja agrarja u ta' artiġjanat fin-Nadur, avveniment annwali li ilu jżomm ħajja it-tradizzjoni u l-kultura rurali Awċija għal aktar minn 3 diċenji. Din l-edizzjoni tħabbret mill-Ministru Għawdex Klient Kamilleri. Il-wirja tagħti wkoll ġieħ li tradizzjonijiet u l-kultura Awċija permezz ta' eżibizzjonijiet ta' għodda antika u metodi tradizzjonali ta' ħidma. Se jkun hemm wirja ta' annimali fosthom fniek u annimali domestiċi bħal klib, żwiemel, ħmir u ponijiet. Il-ħadd filgħodu se jsir ukoll iċ-ċerimonja tradizzjonali ta' tberik tal-annimali, avveniment li jiġbor fih flimkien tfal u familji. Għal darbor ser tittella l-wirja agrarja ġewwa Nadur, ovvjament bl-organizzazzjoni tal-Kunsill Lokali tan-Nadur flimkien mal-Ministeru Għawdex sabiex propju anke fir-rana biex ngħidu hekk tal-festa tal-Imnarja din il-wirja tradizzjonali tkun ta' plattforma għal darbohra wkoll għal dak kollu li għandu x'jaqsam agrikoltura, artiġjanat ġewwa Gżira ta' Għawdex u għal daqstant kif ġara kull sena wkoll konvint li ser tkun wirja li tattira lejja eluf ukoll ta' Awċejn Maltejn sabiex propju ċċelebra flimkien din il-festa ta' agrikoltura. Is-Sindku tan-Nadur Edward Said qal li din il-wirja tagħti spazju lil bdiewa, raħħala, artisti u dawk dilettanti tal-arteġġanat u snajja biex jesponu il-prodotti tagħhom.